l-imħabba, il-klassi soċjali u l-impatt disastrus tal-gwerra f'pajjiżna. Minn hawn tibda l-istorja ta' Madeline, Marco u Kellino fil-film tal-opra Blood, proġett tal-Kulleġġ Mikiel Anton Fassalli bis-sem ta' Posta esperti fis-settur. Mirna li nipprodeġu l-bintna. Il-vjaġġ ta' Blood, The Island Fortress, beda fl-2016 meta beda jinkiteb il-libret, fl-2018 bdejt nikteb il-mużika u jisu għal-bidu tal-2020 il-mużika kienet lesta u bdejna naraw kif santalawa live. Pero inqalet il-pandemija u live ma stajniex namluha. Bdejna nħarsu lejn modi kif nistgħu namluha xorta u ħriġna l-idea li namluha bħala opera film għax tista' taħdem in sections. Id-direttur tal-film Alan Fenech imbagħad kiteb l-iskript tal-film li huwa differenti minn libretto u fl-2021 għamilna il-filming parti minnu sar anke hawnhekk ġol l-iskola tal-arti fejn bħalissa u f'postijiet differenti. Imbagħad wara Ottubru tal-2021 hemm il-proċess tal-post production fej kollox jingħaqad flimkien biex il-film ikun komplut u fl-aħħar mill-aħħar jibdew jintwara għall-pubbliku mill-24 ta' Ġunju li ġej. Din hija triloġija li titratta manifestazzjonijiet differenti tal-assedju. Ġifieri fl-ewwel opra swar trattajna l-assedju bejn il-Misilmin u l-Insara fil-kuntest tal-assedju l-kbir il-Birgu, issa fit-tieni opra Blood li ħad tkun qed tintwera bħala film fil-ġimgħat li ġejjin, ħanittrattaw l-assedju bejn l-assi u l-alleati ovvjament, l-assedju l-kbir tat-tieni gwerra dinjija. Ħan ikun f'kuntest il-Belt Valletta. Iġri ħan naraw xeni ta' strada stretta u ħan naraw ħafna xeni ta' shelters. Sfortunatament, it-tema tal-assedju hija tema pertinenti ħafna l-lum il-ġurnata dejjem tibqa' tema pertinenti mhux dażmin biss għax dejjem ikun hawn il-gwerra għaddejjin. Jalla xi darba ma jkunx hekk, iżda belt il-bniedem li trid turi hu l-futilità tal-assedju. Kemm huwa kważi bla sens li aħna bħala bnedmin niġġieldu kontra xulxin fuq affarijiet bħal nazzjon u reliġjon. Belt il-bniedem mhix belt in-nisran, jew belt il-Musulman, jew belt l-imperjalist, jew belt il-fasċist, hija l-belt ta' kulħadd, hija appuntu belt il-bniedem. Meta xi 5 snin ilu twaqqaf il-Kulleġġ Mikiel Anton Fassalli li fih dan u jiġbor fih l-iskejjer speċjalizzati tal-arti, tad-drama, il-mużika u s-film, minn dejjem ħsibna kif nistgħu noħolqu proġett fejn id-disċipliedi varji ikun jistgħu jiġu biex jaħdmu flimkien. Issa inti taf illi wieħed mill-aħjar modelli ta' kif l-arti viżiva u performattiva taħdem flimkien huwa permezz ta' produzzjoni kbira bħal min naf musical jew opera jew film. U biex tagħmel dawn l-affarijiet irid ikollok fondi sostanzjali llum jekk trid tagħmel xi ħaġa ta' kwalità. U aħna lejn dak immirajna. Allura, grazzi għal-Kunsil Malti tal-Arti li wera fiduċja fija n-nifsi u anka fl-iskejjel tagħna, kellna fondi bażiċi biżejjed biex dak li konna qegħdin noħolmu li nistgħu noħolqu din is-sinerġija flimkien issir realtà. Laqgħuni mal-kompożitur Dr. Patch fejn ippreżentali anka l-iskript, l-istorja, l-kitba ta' George Peresso u Amy Borch. U apparti li meta qrajt l-istorja hija storja interessanti għaliex għandek il-fatt lokali u l-epoka ta' dak iż-żmien qabel il-gwerra, kienet opportunità tajba ħafna li jekk nellewa opra allura għandek l-arti, il-kostum, id-danza, il-moviment, il-mużika kollha flimkien. Allura din kienet speċi ta' ħolma għalija li saret realtà. Meta bdejna naħdmu fuq il-production tal-opra, inqbadna fil-pandemija, allura mill-ewwel ridna naħsbu out of the box, kif ngħidu hekk, biex nistgħu nagħmlu biex il-produzzjoni jsir xorta waħda minkejja r-restrizzjonijiet li kien hawn. U ġiet l-idea li din l-opera nagħmluha film u hekk ħajkollna l-ewwel opera film bil-Malti ta' kalibru ta' livell.
Kien proċess interessant, ismu proċess ta' għalim vera għaliex inti meta qed tiġi mħarreċ fil-strument, fil-moviment, fil-pittura, fil-disin, inti hawnhekk kellek l-ewwel darba, ħafna mill-istudenti tagħna kellhom l-ewwel first hands on experience mal-industrija tad-divertiment. U dak huwa għaniħor li rridu nilħu fil-viżjoni tagħna ta' dan il-kulleġġ illi l-istudent mhux biss jitgħallem għalih innifsu biex ikun jaf li innifsu imma kien proċess interessanti għax tara il-kontribut ta' kulħadd. Allura kellek mix ħanejtek taħlita ta' bejn il-professjonisti u għandek l-istudenti li ħafna minnhom apparti li ħadu sehem fejn jidħol acting jew inkella fejn jidħlu extras. Il-fatt li inti qed tara l-crew qed tara dawn il-ruoli tant komplessi li jirrikjedi proġett bħal dan hija esperjenza li ma takkwistajx kif ġipu laħa ħanajtek. Jien ukoll għalija kienet esperjenza ħafna ukoll għaliex apparti li timmaniġġja l-ftit budget li jkollok biex tara l-affarijiet ikunu ġusti, eċetera. Jiena mill-att ta' edukatur kien jinteressani ħafna id-dinamika tan-nies jaħdmu flimkien. Li kif taf bħal kull ħaġa oħra jkun hemm min jiflaħ għalija, jkun hemm min jagħti kontribut enormi u allura ma nistax ma nirringrazzjax lil min mexxa il qoddim u promuova dan il-proġett, inkluż tant volontiera u għall-aħħar ma kienux huma dawn il-volontiera li ħadu sehem f'din il-produzzjoni.